Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Meta nażlu annimal biex jgħix ma' nad-dar, ħafna drabi ikun għadu żgħir biex imbagħad narawh jikber. Iż-żgħar tal-annimali kollha għandhom isem differenti. Nunu għadu qed jaħsibha x'annimal domestiku se jġib jgħix magħhom fid-dar. Qed jaħsibha bejn xi kelb żgħir, xi qattuża ferriħija, xi fekruna ċkejkna jew xi fenek gustus. Nunu qed jgħid lil Kika jixtieq iġibhom kollha. Jixtieq kelb, jixtieq qattuż, jixtieq fekruna u anke jixtieq li jkollu fenek. Il-laħwa Nunu. Mhux aħjar tażel wieħed biss sabiex ikollok biżżejjed ħin biex trabbih u tuħu ħsiebu. Nunu jiddeċiedi li jġib qattuża biex irabbiha magħhom fid-dar. Nunu għandu ġenn sakemm ikun jista' jħaddan il-qattuża miegħu u joqogħdu jilagħbu bil-ballun tal-ispag flimkien. Zizi qed tgħid lil Nunu li importanti li jkun preparat qabel ma jġib il-qattuża tgħix magħhom fid-dar. L-annimali domestiċi li nrabbu d-dar mhumiex ġugarell u mhumiex qegħdin hemm biex niggustawhom jew biex nilagħbu bihom. Dawn se jkollna bżonn nippreparawlhom l-ikel, nitimgħuhom, innatfu warajhom u jkollhom bżonn fejn jorqdu u fejn jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom ukoll. Nunu jibda jinkwieta għax m'għandu xejn minn dawn l-affarijiet li qed issemmilu Zizi. Allura ma jistax iġib qattuża tgħix magħhom fid-dar. Zizi sserraħlu rasu u tgħidlu li kemm imorru sal-ħanut tal-annimali biex jixtru l-bżonnijiet kollha li għandhom bżonn għall-qattuża l-ġdida. Nunu jserraħ rasu, imma il-qattuża l-ġdida minn fejn se jġibuha? Zizi tkun pronta issiblu n-numru tat-telefon tax-shelter tal-annimali abbandonati. Sabiex minflok jixtri qattuża ġdida, Nunu jkun jista' jadotta waħda li m'għandix fejn tgħix u l-koll flimkien ikunu qed jitwa ħajja ġdida. Kemm hu eċitat Nunu? Sakemm Zizi ċempel ix-shelter tal-annimali abbandonati, Nunu l-bqija qed jippreparaw il-lista tal-affarijiet li jridu jixtru mill-ħanut tal-annimali sabiex il-qattuża l-ġdida ikollha l-bżonnijiet kollha biex tgħix komda. Ġitni idea, tridux nippruvaw nilagħbu logħba. Ara, jiena ħansemmalkom il-ħoss taż-żgħar tal-annimali. U mbagħad intom tridu tippruvaw taqtaw liema annimali huma. Tlaqna. Ekku, dan hu iż-żgħar tal-kelb u tal-kelba. Iż-żgħar tal-kelb u l-kelba ngħidulu ġeru. Oħra. Dan hu iż-żgħar tal-qattuż u l-qattuża u nsejħulu ferħ. U tafu min hu dan? Dan hu iż-żgħar tal-fenek u tal-fenka. U tafu x'ngħidulu? Żarmuċ. U dan? Ekku, iż-żgħar tal-asfur u tal-asfura. U nsejħulu pespus. Qabel nixtru xi annimal biex jgħix magħna fid-dar, niftakru li hemm ħafna annimali li m'għandhomx dar u li qed jistennew lil xi ħadd biex irabbihom. Paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.